addandam scientiam salutis plebe eius, remissionem peccatorum eorum, illuminaris qui in tenebris et in umbra mortis sedem, ad diligentos pedes nostros in via pacis. Scuderat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Hodie celestis fossa iuncta et ecclesia, quonia in Iordane labit Christus eius crimina, currunt cum oneribus magi ad regales nuptias, et ex aqua facta vino latentur convive. Alleluia. Salvatorem nostrum, qui hodie a magis adoratus est, magnum cum gaudio veneremur acclamantes. Lumen de lumine, cum diem illumina, Christe, qui manifestatus est in carne, nos per verbum Dei et orationem sanctifica, Christe, qui justificatus est in spiritu, libera vita nostra et spiritus erroris, Christe, qui apparuisti angelis, fac et gaudium celi in terra recipiamus, Christe, qui predicatus est gentibus, aperi corda omnium virtute Spiritus Sancti, Christe, qui creditus est in mundo, credentium omnium renova fidem, Christe, qui assumptus est in gloria, accende in nobis desiderium regni Tui, Pater nostrum, qui est in celis, sanctificetur nomen Tuum, adveniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Amen. Deus, qui odierno die, negenitum tuum gentibus terra cielo revelasti, concede propitius, ut qui iam te ex fide coniovibus, usque ad contemplandam speciem tue certitudinis perducam, per Dominum nostrum Iesus Christus, cum quid ecum vivit et regnat in pace Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus
waslatin li ġejjin bir-rigali mobbin min trid twila il-bot ħafna wara l-kewba mexxin. Kewba titti bħalek m'hemmx, kewba ħelwa kollok ġmien, dejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-bambin. F'Betlem twilet Ġesu bambin, deb inġibt mill-iżjed fin, għaliex inti resetani tas-sema u tal-art. Kewba titti bħalek m'hemmx, kewba ħelwa kollok ġmiel, dejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-bambin. Inċensandin għalik sabiex lilek nagħti ġieħu glorja u foħrija lill-Alla il-ħallik. Kewba titti bħalek m'hemmx, kewba ħelwa kollok ġmiel, dejjem imxi triq urina lejn l-arħelu tal-bambin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ew niftħu qalbna beraħ ħalli nilqgħu mal-maġi d-dawl tal-kewba u nsibuha fil-persuna ta' Ġesu. U meta mmorru nfittxuh mhux aħna nagħtu lilu, imma nispiċċaw aħna oġġett ta' ħafna rigali min-naħa tiegħu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej u flimkien, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej jkollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil, u billi ħallejt tmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli, lill-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, mulej ħnina, mulej, mulej, mulej ħnina. Flimkien? Mulej ħnina, mulej ħnina, mulej, mulej, mulej.
Gloria lilla alla filoli tasmewit. Gloria lalla flolita sema, Gloria lalla flolita smewit, Gloria lalla flolita sema, Gloria lalla flolita smewit. U paċi fl-art li l-bnedmin tarida tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ċiħ, inrotulek ħajra l-glorja kbira tijek, mulej Alla sultan tas-sema, Alla missir li tista kollox, mulej bewaħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missir. Gloria lalla flolita sema, Gloria lalla flolita smewit. Int li tneħidnu bitta dinja henna lina, int li tneħidnu bitta dinja il-qattal btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier henna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Gloria lalla flolita sema, Gloria lalla flolita smewit, Gloria lalla flolita sema, Gloria lalla flolita smewit. Il-Qudis jabsu fraġu ta' Manuel Ċefaj, Carmelo Haber u Lino Recupero. Nitolbu. O Alla, inti l-lum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarraftom li libnek il-waħdini. Fil-ħnina tiegħek għatina li aħna li diġà rafniek bis-saħħa tal-fidi naslu biex nitaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajjiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek is-sebħ il-mulej. Ara, id-lamijiet jiksbu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi il-mulej u s-sebħ tiegħu ifeċ fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara, il-koll miġbura ġejjin għandek, u liedek ġejjin mill-bot, u bnietek iġerruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi, u tħabbat u tintela qalbek, għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-ibħra, u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn Seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej.
il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar f'jiemu ġustizzja u slim kotran sa ma jintem il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Seba u ta' Saba otjiet iġibulu. Iħmuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għad-dajjef u għall-fqajjar. Il-ħajja tal-fqajrin isalva. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu tiela mill-lvant u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Udija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut, għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwat hu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u ried jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U huma qalulu f'Betlehem tal-Udija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlehem art ta' Ġuda. Le, m'intix liżar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda għax minnek joħroġ mexxej li jera l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih daritilhom il-kewkba. Bagħathom Betlehem u qalilhom: morru, staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu.
Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara il-kewkba li kienu raw tila bdiet miexja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrew ir-rigali, debb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu missijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Nibqgħu bil-wieqfa. Eżis huti, der fosna is-sebħ tal-mulej, u se jibqa' jidher sa ma jerġa' jiġi b'seta' u glorja kbira. Tul is-sena kollha flimkien mal-Knisja, aħna ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu fi 3 ijiem imqazza tal-għid li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Fi 17 ta' April se ngħixu mal-Knisja kollha il-ferħ tal-għid il-kbir li xerret ma' kull imkien fid-dinja. Iżda kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-għid, għax kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tiċċelebra l-misteru tal-fidwa tagħna u tfakkarna lil mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna fit-2 ta' Marzu niċċelebraw il-jum qaddis tal-bidu tar-randan imqaddes. Fid-29 ta' Mejju hemm it-tluħ tal-mulej fis-sema. Fil-5 ta' Ġunju niċċelebraw għid il-50 li għala iż-żmien tal-għid il-kbir tal-mulej. U imbagħad fis-27 ta' Novembru l-ewwel ħadd tal-Avvent, meta mill-ġdid mal-Knisja kollha nibdew ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-għid meta matul is-sena tiċċelebra il-festi tal-imqazza Verġni Marija Omm Alla u Omm il-Knisja, tal-Apostli u tal-Qaddisin, tal-Martri u tal-Raja tal-Erwieħ u tal-Verġni, u kull meta tagħmel it-tifkira ta' ħutna il-mejtin. Waqt li tagħti tifħir ġieħ glorja u rat il-ħajr lil mulej Ġesu li kien li hu u li jibqa' dejjem, sit iż-żminijiet u sultan tal-ħolqien kollu. Għadna kif smajna li l-qofol
tal-festi tal-Knisja, jiġifieri l-iskop tal-ħajja nisranija tagħna u l-misteru tal-Għid. Allura l-misteru tat-tbatija, l-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. U dak ifisser li aħna ninsabu fil-bidu ta' din il-mixja lejn dan il-misteru. U allura mhux f'kombinazzjoni li llum il-ġurnata tal-Epifanija imsejħin il-kol kemm aħna nimxu il-mixja mal-Maġi. Bħallum ġimgħa smajna il-Vanġelu tar-Rajja skont Salluqa. U llum smajna din il-ġrajja illi fija il-Maġi, aħna ngħidu tlieta, ma nafux kemm kienu, jaslu immexxija mid-dawl tal-kewba, jaslu biex jaraw id-dawl veru lil Ġesu. Kieku aħna nixtiequ nkunu bħar-Rajja, iktar milli bħal-Maġi. Għaliex għax ir-Rajja filli kienu għaddejjin fil-ħajja normali tagħhom u jkollhom dera straordinarja mingħajr ma jridu daw jridu jammettu li ġrat xi ħaġa mhux tas-soltu, iħallu l-merħliet, in-naġiet u jmorru jsibu lil Ġesu. Il-Maġi kellhom storja differenti. Il-laqgħa tal-Maġi ma' Ġesu titlaq minn storja ftit iktar ikkomplikata, ftit iktar twila, imma storja li tixbaħ wisq iktar lil tagħna. Aħna ma jkollniex derijiet kbar, aħna ma jkollniex ġrajiet straordinarji illi kważi jikkostrinġuna, jikkonvinċuna illi jew temmen jew inkella inti fallut, jew inkella inti ħajtek tispiċċa mingħajr l-ebda sinifikat le. Aħna iktar bħal-Maġi milli bħar-Rajja. Kif kienet il-mixja tal-Maġi? Kif in il-mixja tagħna? Mod sempliċi. L-ewwel ħaġa li jagħmlu l-Maġi kienet li osservaw bis-sensi tagħhom, bil-5 sensi tagħhom. Osservaw dak li jeżisti madwarhom il-ħolqien. Imma billi l-bniedem minn barra s-sensi esterni għandu wkoll is-sensi interni, għandu wkoll intelligenza, għandu wkoll moħħ li jaħseb u jirraġuna u emozzjonijiet li jħossu, allura l-Maġi mhux biss raw il-kewba, raw dan id-dawl, mhux biss osservaw il-ħolqien, imma wkoll bdew jistaqsu. Dan xi fisser? Min għamlu dan kollu? Min fejn ġejjejn aħna? X'aħna nagħmlu hawn? Fejn sejrejn wara li tispiċċa ħajjitna fuq din l-art? U għamlu mistoqsijiet. Mela osservaw il-ħolqien imbagħad bdew jistaqsu il-Maġi. U bdew mixja twila. Mixja li hija twila daqskemm twila hi l-ħajja tagħhom. Mixja li hija twila daqskemm hi twila l-ħajja tagħna. U matul din il-mixja niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Imma biex nibdew din il-mixja, biex ma nibqgħux bil-qiegħda bħal Erodi u sħabu, irridu nagħmlu mistoqsijiet. Irridu ngħidu dan x'inhu dan ta' madwarna. Dan x'sens għandu, x'sinifikat għandu. Jekk ma nagħmlux mistoqsijiet, jew li nemnuh sempliċement għax bellewulna u aħna bħal imtsatzen bqajna għalih, ma ddiskutejniex, imbagħad ma l-ewwel bufura rieħ nispiċċaw naqgħu fi krisi, jew inkella ma nemnux tassew. Jew inkella bħal Erodi aħna ngħixu fid-dubju u ngħixu newdnu u mitlu fejn fir-raġunamenti ta' moħħna. U qatt ma fdajna tassew f'dak li aħna nemnu fih. U allura l-Maġi mbuttati minn dawn il-mistoqsijiet jibdew mixja. U jħeġġuna l-Maġi dal-għodu biex aħna wkoll nistaqsu f'ħajjitna. Il-maqlub tal-fidi mhux id-dubji. Id-dubji huma importanti għall-fidi. Għax id-dubji, il-fidi li aħna ċettajna bħala patrimonju
soċjali, kulturali, issir konvinzjoni personali permezz ta' dubji meta aħna nistaqsu. Il-maqlub tal-fidi huwa proprju in-nuqqas ta' kont, huwa proprju l-aljenazzjoni, u proprju li ngħix anki l-istess fidi bħala drawwa, bħala xi ħaġa tal-ħajja ta' kuljum, bħala parti mill-programm ta' ħajti u mhux konvinzjoni personali. U allura l-maġi meta jibdew jistaqsu jaslu f'ċertu punt f'ħajjithom illi jridu jmorru Ġerusalem. Illi jridu jmorru fejn dawk illi qalbu l-Iskrittura. Fejn dawk illi jistgħu jagħtuhom dawl ħjiel ta' triq mill-Kotba Mqazza. U anki jekk daw ma kinux nistajbin, anki jekk daw ma ridux jarfu illi s-Salvatur il-ħellies wasal ġie tassew. Imma l-kelma li kienu jħarsu l-Iskrittura Mqazza li kellhom fidejhom kienet teżor importanti u imprezzabbli li jista' jindika it-triq lil min irid isib id-dawl veru. Dan xi fisser? Dan ifisser li fil-ħajja tagħna aħna nistgħu niltaqgħu ma' nies tal-Knisja li suppost jenuna, li suppost jindikawlna triq. Imma sfortunatament billi aħna bnedmin bħal kulħadd nistgħu flok li ngħinu niskandalizzaw. Nistgħu flok li nuru triq infixklu lil dak li jkun. Mhux tant b'dak li ngħidu, imma iktar bil-ħajja tagħna, b'dak li nagħmlu. Imma xorta waħda l-maġi ma jarmux id-dawl li jiġi mill-kelma. Anki jekk din il-kelma jinfissra lilhom, jispjegata lilhom, lil nies li mhumiex denji, lil nies li ma jġibux ruħhom b'mod koerenti skont dak li jippritkaw, skont dak li jgħalmu. U x'jiġri? Il-kewba terġa' tidel, jerġa' jiġi d-dawl. Għax il-kelma talla flimkien ma' raġuni tagħna, il-kelma talla flimkien ma' tfittxija ta' xjenzi tista' twassalna biex verament nifhmu u narfu li d-dawl veru huwa Ġesu. Irridu noqogħdu attenti għax f'din il-mixja niltaqgħu ma' tfixkil kbir. Tfixkil li jiġi minn barra, imma tfixkil ukoll li jiġi minn ġewwa. Erodi ma jinsabx biss fin-nies ta' barra. Ma jinsabx biss f'dawk li jaħsbu fihom infushom, f'dawk li ma jagħtux każ tiegħek, f'dawk li m'għandhom l-ebda konsern għalik, l-ebda ħnien għalik, u allura jfixkluk fil-mixja tiegħek tal-fidi lejn Ġesu. Imma Erodi jinsab ukoll fil-qalb tagħna, fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Meta il-ħsieb ħażin, l-ispirtu ħażin jipprova jikkonvinċini illi id-dawl jinsab, id-dawl insibu meta jien naħseb par rasi, meta jien ma nagħtix każ tal-ieħor, meta jien akkost li nżomm il-poter inkun kapaċi naffeċ lil ta' madwari. U sfortunatament din ngħixuha mhux biss f'relazzjoni mal-oħrajn, f'relazzjoni ma' min għandu l-poter, imma xi drabi anki aħna stess ma' nfusna. Kemm tiġri fil-ħajja tagħna li nisimgħu l-kelma talla, li tmissna l-kelma talla. Eżempju sempliċi, stedina biex tmur iktar tirrifletti, tapprofondixxi fuq il-kelma. U joħroġ Erodi li hemm ġo fik u jgħidlek daqs kemm għandek x'tagħmel fejn sejjer. Joħroġ Erodi li hemm ġo fik u jgħidlek u dawk jippritkaw ħaġa mbagħad jagħmlu oħra. U joħroġ Erodi li hemm ġo fik u jgħidlek inti iktar imsejjaħ biex tagħmel ħaġa milli li tmur tisma' l-kelma u tirrifletti fuqha. L-egoċentrizmu, l-egoizmu, in-narċisizmu li bih kien ibati dan is-sultan famuż ma' krudil, kriminali. Biżżejjed wieħed jiftakar li Erodi f'ħajtu qatel 3 minn uliedu, qatel waħda minn nisa tiegħu u qabel ma miet. Qal biex xi ħadd almenu jibki tant kemm kien joboduh in-nies ta' Ġerusalem. Biex almenu xi ħadd jibki qatel
parti kbira minn dawk li kienu jservuh fil-palazzi reali tiegħu. B'tali mod li f'Ġerusalem ikun hemm xi ħadd jibki meta jinnasal biex immut. Dan kien Erodi. Jekk inħarsu lejh minn barra naraw ikraħ, ibeżżana jwerwirna u ngħidu kemm kien kattejf, imma kull wieħed u kull waħda minna. Ibda minni. Għandna xi biċċa minn Erodi fina li tipprova tagħmel kull ma tista' biex iżomm il-poter, biex naħsbu fina nfusna, biex ma nkunux ġenerużi tassew, biex ma nħallux id-dawl tal-kewba idawwar id-dlamijiet tal-kantunieri tal-persuna tagħna. U x'jagħmlu dawn? Imdawlin mill-kelma jaslu u jidħlu fid-dar. Jgħidilna l-Vanġelu, jidħlu fid-dar u jsibu lil Marija lit-tarbija ma' ommu Marija. San Mattew irid jirreferi b'mod ċar għall-importanza li aħna nidħlu fid-dar. Juża l-verb tidħol fid-dar, tkun parti mill-Knisja, tkun parti mill-familja ta' Ġesu, tidħol fid-dar. U meta tidħol fid-dar xiġrilek? Għalfejn jinżlu arkubtejhom, mimduda mal-art, prostrati mal-art, proskinesis. Għalfejn? Għax isibu r-rigal, isibu t-teżor, isibu d-dawl veru. Aħna mexjin wara xi ħadd li ma jrid xejn minn għandna. Mexjin wara xi ħadd li jrid jagħtina id-dawl, imma mhux biss, jrid jagħtina lilu nnifsu bħala d-dawl veru tagħna. U jiltaqgħu mar-rigal u jimtlew bil-ferħ, ferħ kbir tassew, jgħidilna l-Vanġelu, meta jaraw il-kewba vera li hija Ġesu imwielet, Ġesu fid-dar ma' ommu. U x'jagħmlu? Huma stess isiru rejjiet joffrulu d-debb, isiru saċerdoti joffrulu l-inċens u jsiru arajjes joffrulu l-mirra. U ma' 3 elementi, 3 materjali li jikkaratterizzaw dawn it-3 kategoriji ta' nies fl-Iskrittura. Joffrulu d-debb mhux biss għax jarfu lilu bħala sultan, imma joffrulu d-debb għax huma jsiru slaten meta jiltaqgħu miegħu. Joffrulu l-inċens mhux biss għax jarfuh bħala saċerdot, imma huma jsiru saċerdoti meta jiltaqgħu miegħu. Joffrulu l-mirra mhux biss għax iħossuh bħala l-aros il-maħbub tagħhom, imma għax jarfu li huma il-maħbubin tiegħu. Aħna slaten sakemm niltaqgħu ma' Ġesu. Ġesu jagħtina dinjità. Ġesu jirrealizzana, jagħmilna rejjiet, realizzazzjoni meta niltaqgħu miegħu. Jagħtina dinjità u identità. Ġesu jagħmilna saċerdoti fi kliem ieħor, jallimna kif ngħixu l-ħajja. X'jiġifieri tgħix il-ħajja ta' saċerdot? Mhux aħna biss li qegħdin hawn fuq l-artar. Il-kol kemm aħna saċerdoti, għax il-kol kemm aħna għandna l-kapaċità illi noffru, nagħtu, ninqdew bl-abilitajiet tagħna biex inħobbu lil ħadd ieħor. Hekk kif isser tkun saċerdot, tgħix il-ħajja tiegħek ta' saċerdot, om tal-familja, li tgħix il-potenzjalitajiet tagħha, il-kapaċitajiet tagħha biex tħobb missier ta' familja bl-istess mod. Imma aħna wkoll imsejħin biex ngħixu ta' maħbubejn mal-mulej Ġesu. Mhux tant kif jgħidilna San Ġwan, għax aħna għandna dmir li nħobbu lil mulej, imma x'aħna diġà maħbubin minnu. Hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax hu li jħobbna. Ejjew mal-maġi dalgħodu niddeċiedu li nimxu triq, niddeċiedu li nagħmlu mistoqsijiet. Ejjew niddeċiedu li nqalbu fl-Iskrittura. Flimkien ma' oħrajn mhux weħidna. Il-maġi ħadd ma mexa triq waħdu. Ejjew nidħlu fid-dar, nidħlu fil-Knisja, nkunu parti integrali mill-Knisja. Verament kif qed nagħmlu dalgħodu. Ġejna hawnhekk biex forsi minn għalina nagħmlu xi ħaġa għall mulej, imma se mmorru lura bir-rigal il-kbir. Ir-rigal mhux aħna ser nagħtuh, imma se jagħtihulna hu u x'se jagħtina lilu nnifsu fl-Ewkaristija.
Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seħa tal-Ispirtu Santu minn Marja Verxni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum f'Ġesu Kristu ġew imbirka l-ġnus kollha tal-art. Ejjew induru lejn il-mulej, aħna li ħadna semm minn din il-barka u nitolbuh għal-ħtiġijiet tad-dinja kollha. Ngħidu flimkien, dawwal il-ġnus kollha mulej, dawwal il-ġnus kollha mulej. Għall-insara mxerda fid-dinja kollha biex l-għaqda tagħhom mal-mulej l-imħabba ta' bejnietom u l-imġiba tagħhom mal-barrani tkun dawl għal-bnedmin u sinjal ta' salvazzjoni. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal-missjonarji biex waqt li jaqsmu t-toqol u t-tamiet tal-popli ikunu xhieda jiddu tal-ħnina tal-missier. Nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal min jaħdem fil-qasam tax-xjenza biex bħal maġi jilmħu fil-ħolqien is-sinjal tal-erf ta' Alla u triq li twassal għal-verità sħiħa. Nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal-ħutna l-mejtin biex wara l-mixja tagħhom fuq din l-art jaduraw għal dejjem lil-mulej. Nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għalina hawn miġbura biex niddawlu bis-smieħ tal-Iskrittura u biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija hekk li nbidlu dejjem iżjed fi ġbija ta' Kristu. Nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Namlu talba daw kollha li għaddejjin mill-mart u daw kollha li huma magħluqin minħabba l-kwarantina biex il-mulej jkun magħhom f'dawn il-momenti u jagħtihom id-dawl tiegħu. Nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Mulej Ġesu Sultan tal-Glorja, isma' t-talb tagħna u tal-bnedmin kollha ta' rieda tajba. Għamel li l-popli immexxija mill-Ispirtu Santu jaslu għandek u jagħtuk qima. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġa kien wasal iż-żmien li twettqu l-wedid u kulħadd kien jistenna il-jum tal-milied. Alla wieħed fed-dejn li s-serbi
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħniex se nofrulek iżjed deb, inċens jew mirra, iżda lill-Ibnek Ġesu Kristu li taħt dawn ix-xbijat tal-offerti huwa sagrifikat u mogħti lilna bħala ikel u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Nisuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' Ibnek fostna bħala bniedem li jmut int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edab. Addis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, ismew itu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Imbirek min ġej fisem il-mulej, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema, Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima, nixteħtu fl-art bil-qima. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna
li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nagħmlu l-qalb nitolbu t-talba li għallimna li bent Alla uħuna l-Aziz Ġesu flimkien. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek tiġi saltnati, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu, ir-rigal tal-missier għalina, li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
flimkien. O xi kbir miraklu għamel dan Ġesu. Hawn fit-tabernaklu jisken lejl u nar. Dan huwa l-ħaruf divin, veru ħobs tal-anġli u jixmana ta' kuljum nadurawh flimkien. O xaġeb ta' sema f'dan is-sagrament, Ġesu iben talla jinsab verament. Dan huwa l-ħaruf divin, veru ħobs tal-anġli u jixmana ta' kuljum nadurawh flimkien. Nemmen fidi ferma li inti Salvatur, veru iben talla tana Redentur. Dan huwa l-ħaruf divin, veru ħobs tal-anġli u jixmana ta' kuljum nadurawh flimkien. Nitolbu. Mexxina dejjem mulejju kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex b'fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom għoxbok tatina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr. Adeste fideles, leti trionfantes, venite, venite.